Ġie firma ftehim bejn id-diviżjoni tal-Gvern Lokali u l-anzjanità attiva u kura fil-komunità bilan li tissaħħaħ il-kura u l-appoġġ għall-anzjani f'livell lokali. Dan il-ftehim ġie firmat fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċifelli. Ġie spjegat li din il-kollaborazzjoni se tiffoka fuq 3 direzzjonijiet ewlenin: l-arfin dwar id-dimensja, l-inizjattivi interġenerazzjonali u l-promozzjoni ta' stil ta' ħajja attiva fl-anzjanità. Dan il-ftehim se jwassal biex l-impjegati tal-Kunsill se jingħataw taħriġ speċjalizzat biex ikunu aktar imħarġa biex identifikaw u jwieġbu aħjar għal bżonnijiet ta' membri tal-komunità affettwati mid-dimensja. B'dan il-ftehim ukoll pass importanti lejn Viżjoni Malta 2050 li bħalissa tinsab fil-fażi ta' konsultazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja għal kif din il-kollaborazzjoni turi b'mod ċar kif jaħdmu flimkien f'livell nazzjonali u lokali. Il-ħaddiema li kun qegħdin jaħdmu fil-Kunsilli Lokali u allura dawk il-persuni li qegħdin jaħdmu direttament mal-anzjani fil-komunitajiet qegħdin ikollhom training kif suppost fid-dimensja fil-qasam tad-dimensja sabiex jarfu li dawn il-persuni qegħdin ibatu minn din il-problema u allura jkun jistgħu jgwidaw aħjar sabiex ikollhom l-aħjar użu minn servizzi li aħna nkunu qegħdin noffru wkoll min-naħa tagħna mill-anzjanità attiva u kura fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari Zera Faċifelli sostniet li din il-kollaborazzjoni se twassal biex il-Kunsilli jkomplu jwasslu aktar servizzi ta' kwalità lill-komunitajiet. Se jkollna komunitajiet aktar adattati għall-anzjani, mod partikolari l-anzjani u l-familji li tmiss magħhom id-dimensja, għaliex il-Kunsilli Lokali se jkunu mill-ġdid l-ewwel għajnuna għal dawk li jeħtieġu din l-għajnuna.